Tnieda uffiċjalment helpline ġdid fih dan id-Direttorat tal-Ħarsien tat-Tfal bl-isem ta' Stop It Now Malta li jingħaqad ma' kullana ta' servizzi oħrajn bilan li jevita abużi u sfruttamenti sesswali ta' tfal permezz ta' intervent bikri, edukazzjoni u appoġġ professjonali. Is-servizz mill-Istat fuq in-numru 9905 9414 u mirat lejn persuni ta' 18-il sena jew aktar u joffri għajnuna qabel iseħħ l-abbuż b'approċċ preventiv aktar mill-reattiv. Il-helpline hu maħsub għal persuni li għandhom tħassib dwar ħsibijiet, sentimenti jew imġiba ta' natura sesswali lejn persuni taħt l-età, inkluż online, waqt li wkoll joffri appoġġ lil persuni li fil-passat instabu ħatja ta' reati sesswali fuq minuri u bekk jitnaqqas ir-riskju ta' riċidività. Dwar dan tkellimna aktar fid-dettall ma' Deborah Vassallo, maniġer fih dan id-Direttorat għall-Ħarsien tat-Tfal. Din il-helpline hija helpline preventiva fejn persuni li ikollhom ħsibijiet ta' natura sesswali lejn tfal jistgħu jċemplu fuqha biex jirċievu support. Din il-helpline tista' sservi wkoll ta' għajnuna għal anke dawk in-nies li forsi jista' jkun li jkunu qegħdin jaraw kontenut ta' abbuż sesswali fuq it-tfal fuq il-social media jew fuq it-teknoloġija, permezz tat-teknoloġija u jirrealizzaw li hemm xi ħaġa ħażina allura hemmhekk fejn jistgħu wkoll iċemplu l-helpline tagħna biex jirċievu s-support neċessarju. Minn barra hekk is-servizz jipprovdi sostenn lil qraba u anke pariri lil professjonisti li jeħtieġu gwida dwar il-prevenzjoni tal-abbuż sesswali ta' tfal. Il-kuntatt jista' jsir b'mod anonimu, konfidenzjali u mingħajr ġudizzju. Tkellimna wkoll mal-Ministru responsabbli Michael Falzon dwar dan is-servizz ġdid. Dan huwa servizz ġdid li bħala Aġenzija Nazzjonali FSW qed tintroduċi huwa servizz forsi f'xi ftit differenti minn oħrajn, fis-sensu hekk naraw nipprevjenu u mhux inkunu reattivi għal abbuż li jista' jinqalaq. Realtajiet jeżistu, noqsu jekk aħna ma jkunniex ukoll attrezzati biex nilqgħu għal dawk il-realtajiet sfortunati fejn jista' jkollok abbuż mit-tifal. Il-helpline Stop It Now Malta jopera mit-2 sal-ġimgħa bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar, filwaqt li l-qudiem se jkun hemm ukoll servizz ta' chat online illi bħalissa tinsab fl-istadju ta' żvilupp.